L-sport għandu jkun maqtuħ mill politika Dan għalu l-kellim tal-oppozizjoni għall-sport Robert Kutajjar waqt it-nedija ta' konferenza nazjonali tal-sport. Bit-tema l-sports f'Malta it-triq il qudiem Il-konferenza se tkun titratta erba' fatturi importanti li dwarhom tkellem ma' Net News id-Deputat Nazzjonalista Robert Kutajjar. Erba' temi li jitrattaw ir razzizmu. l sport għandu jkun model biex niġġieldu r razzizmu Però un bat għanna tlet suġġetti oħra. Il-fondi Ewropej kif laqdiet sportivi tana jistgħu jibbenefikaw minn fondi Ewropew, sa nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-valuri tal-isports għalina huwa importanti li apparti rebħ tal-medali hemm l tal-valuri wkoll u sanatu l-opportunità wkoll il laqdiet u l-klab sportivi fejn sa jkollna persuna esperta li ħadkun qed titkellem ukoll dwar il-pjattaformi soċjali biex ukoll laqdiet tagħna l-aħjar mod meta joħorġu press releases jew inkella ukoll biex iwasslu il-prodott tagħhom l-attivitajiet taħħum sportivi għaliex nemnu il social media tista' tintuża ħafna ħjar mill-laqdiet sportivi tagħna. Robert Kutajjar kompla li waqt il-laqa tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li nżammet il ġima u stess ressa emenda biex l-isport jidħol fl-istatut tal-partit. Spiega li jemmen li l-isport għandu u wkoll l-importanza fi dan partit politiku b'mod li jkun fuq u dimnet. Prezenti għat nedija kienem mukoll Stevie Camilleri, captain ta' tim nazjonali Malti tal-Water Polo. L-isqar li l isport mux bis kem wieħed jirbaħ medalji jew trofej iżda huwa stil ta' ħajja. Prezenti wkoll l-atleta Sara Xukol li tkellmet dwar ir-razzizmu. Jasqarret li tasbis kienet vitma ta' bullying minħabba li l-ġenituri taħħa u ma' barranin u minħabba l-kulur tal-ġilda taħħa. Aleksqarret li s-sujġet tal-razizmu u għafirm importanti f'din il-konferenza. Prezenti u kol kienem mit-ċermen ta' Team Sport PN Robi Ebejer kifu kol il-membru tal-istessfera Pola Briffa. Fit tmiem il-konferenza Robert Kutajer il taqma l president il-ġrid tal-Molta Athletic Amateur Association and the Greg kif ukoll ma' diversi atleti li kienu qed jagħmlu t-taħriġ fil-Matthew Mikallef St. John Stadium fil-Marsa.